Merba signori, telespettatori, nil-għakum għal-programmi Horvitz Sensila Pjazza. Grazzi u koll il-Ramona Tardi li matul dawn l-axħar jumejn, mliet il-post vakanti minħabba li konti dispost. Pero, ritornajt u għal-dastan, ringrazzjakom tal-messagġi li batuli matul dawn il-jumejn. Nitlu fil-qalba ta' diskussjoni tagħna u fl-aħbarijiet stajtu tisimgħu illi il-Prim Ministru Joseph Muscat la għandu l-lum delegazzjoni tal-Kulleġġ tal-Isfijiet Ewropej li ovvjament iltaqgħu b'kortesija mal-kap tal-Gvern Malti f'dak li huwa għall-prassi għall-pajjiż li jassumi l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Għadda tant miegħi fuq il-linja kollegament magħna għandi l-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Mario Grech. Insellimlek, Eċċellenza. Nsellem li lek Karlu telespettaturi kollha. Eċċellenza, mela dik kienet laqgħa tal-Kulleġġ tal-Isfijiet Ewropej li ovvjament inti bħala Isqof ta' Għawdex imkien mal-Isqof ta' Malta mexxejtu din id-delegazzjoni għand il-Prim Ministru. Kienet interessanti li fassaltu dak li huwa studju anki rakkomandazzjonijiet mingħajr tal-Isfijiet Ewropej għal dak li għandu x'għasam mal-Presidenza ta' Malta u l-prioritajiet tagħhom. Spjegalna ftit. Ħanejlek dinha fuq livell Ewropew hemm żewġ organizzazzjonijiet. Hemm organizzazzjoni li tiġbor fija lill-isqfijiet Ewropej, tissejjaħ Kommissjon. Imbagħad hemm ukoll Kunsill Ewropew għall-Knejjes. U għandna fihom il-Knejjes li mhu barra l-Knisja Kattolika allura l-proċess. L-Anglikani, per eżempju. Esattament. U rappreżentanza minn dawn iż-żewġ istituzzjonijiet flimkien magħna l-isqfijiet kif qed tajjeb indolodu kellna laqgħa mal-interessanti ħafna mal-Prim Ministru u mal-Viċej Prim Ministri. Kif għatli kienet interessanti ħafna għal-min u għalija għaliex minkejja li tkun rajt ma tkunx taf tajjeb kemm xogħol ikun għaddej. U jiena waħda mis-suġġerimenti li għamilt lill-Prim Ministru tagħna kienet proprju dejn illi jinqdew din il-presidenza biex jagħmlu l-Unjoni Ewropea iktar popolari għaliex nibżal li ċ-ċittadini Ewropej mhux tagħna biss qed ngħid l-Ewropa kollha kemm hi. Mhumiex konxi biżejjed u ma napprezzawx biżejjed dak li qegħdin jagħmlu il-mexxejja tagħna. Eċċellenza, il-fatt huwa li palissa l-Ewropa dibattitu għaddej rigward il-problemi ta' kemm l-Ewropa mhijiex qed tkun f'kuntatt mal-popli u l-popli jinsabu distaccati tant li qed isiru diversi voti ta' protesta fejn partiti tal-lemin estrem qegħdin jieħdu r-riħ. Dana jinkwita ovvjament l-Knejjes, l-Knisja Kattolika l-inqas dak li għandu x'qasam mal-valuri fondamentali tal-Ewropa. Allura x'irwol tara fil-Gvern Malti bħala President fir-rwol ta' Presidenza tal-Unjoni Ewropea biex għall-inqas insemmaw leħinna u nipprovaw insewwu dik il-ħsara morali li għaddejja. Ara, fil-kemtejn ta' introduzzjoni u matul id-diskussjoni ħadd gost nisma' lill-Prim Ministru għaliex jidher li għandu din il-viżjoni. Infatti qal li llum hemm ħafna domandi tqal li ġejjin min-nies, però ma jfissirx li huma domandi tqal m'għandhomx ukoll ifittxu tweġiba. Issa l-gvern tagħna, l-gvern Malti għamel ċertu prioritajiet, tajjeb għamel sitt priorities li għandu l-ħsieb il-pjan li jindirizza matul dan il-perjodu interessanti anke jekk huwa qasir għaliex hija by rotation mhux veru sitt xogħol. Aħna f'dak id-dokument li preżentajna flimkien ma' sħabna, semmejna wkoll x'nixtiequ biex dawn il-priorities li ffissa l-Gvern Malti jintlaħqu jew almenu jinbeda proċess dwarhom għax ma tistenniex il-mirakli. Pereżempju semmejna l-ekonomija tajjeb, imma l-ekonomija biss ftit tiswa għaliex hemm ukoll dik li se jħula is-social inclusion, jiġifieri l-ekonomija trid tieħu inkonsiderazzjoni taċ-ċittadini kollha. U nista' ngħid li mill-mod kif tkellem il-Prim Ministru din qiegħda fl-aġenda fuq net tal-Gvern Malti tajjeb. Importanti ħafna illi
kemm jista' jkun bħalissa fl-Ewropa hemm numru kważi beżek ftit għax 25% tal-popolazzjoni Ewropea qiegħda kważi taħt il-livell tal-faqar tajjeb. Allura ħajkollhom sfida mhux żgħira il-kapijiet tal-istat jiġifieri biex jippruvaw joħolqu mhux biss suq komuni imma joħolqu wkoll din il-mentalità komuni li tipprova tgħin liċkejknejn fl-Unjoni Ewropea. L-aħħar mistoqsija tiegħi lilek, Monsinjur, l-isfijiet f'dak li għandu x'jaqsam mal-dikjarazzjoni li għamiltu huwa interessanti kif biex tixtiequ taraw l-Ewropa tirritorna lura għall-fondamenti għall-qofol ta' dak li jridu l-missirijietna, l-fundaturi ta' l-Ewropa fil-bidunet tagħha. Qegħdin nilbot ħafna minn dan u kemm huwa tqil biex naslu għaliha di. Ħalli nipoġġiha fil-perspettiva storika tagħha. Jiġifieri l-missirijiet li waqfu l-Ewropa, mhux veru kien il-Common Market fil-bidu, kienu ħerġin minn żmien diffiċli, minn wara l-gwerra. U allura ma qatewx qalbhom, aħna ma naħsibx li qegħdin f'sitwazzjoni daqshekk diżastruża daqs li kieku kien hawn it-tieni gwerra dinjija. L-isfidi tagħha. U jiena li hija l-isfida kbira li mhix ekonomika, mhix politika, mhix kulturali, imma hija umana il-persuna tal-bniedem. U naħseb li hemm rieda tajba biex il-bniedem illum jiġi indirizzat u mejjum fil-ħtiġijiet essenzjali tiegħu. Ma naħsibx li għandna għalfejn neqtew qalbna. Nerġa' ngħid hemm rieda tajba u jalla ikun hemm is-support l-għajnuna biex dawn il-proġetti jitwettqu. Monsinjur Mario Grech, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, nittama' li għawdex hemm il-bart ukoll hux hekk. Hawnhekk qegħdin fuq il-parti tan-nord iktar ta' allura. Taħt iż-żero minnhomx imma. Nsellmilkom. Nsellmilek, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna. Mela, nsellmu hemmhekk l-isqof t'Għawdex, Monsinjur Mario Grech. Se nieħdu pawża ta' ftit sekondi, nkunu lura magħkom għax se jkollna diskussjoni pjuttost interessanti fuq il-ġudikatura. Bqgħu magħna.